Nixtieq nippreżenta x-show li jmiss Double Bill jismu From Malta with Love. From Malta with Love hija serata ta' żewġ produzzjonijiet ta' sfin imtella mill-Moveo Dance Company b'direzzjoni ta' Dorian Mallija u Diane Portelli. Biex nagħti naqra informazzjoni fuq dan il-proġett ħankunu qegħdin ġiex choreography jiena u Diane Portelli u f'dan l-ispettaklu ħanaraw żewġ rappreżentazzjonijiet li għandhom x'jaqsmu ma' Malta. Dawn huma żewġ koreografiji pjuttost personali għalija u għal Dorian. L-ewwel waħda The Traitor hija naħseb kif nara s-soċjetà Maltija jiena li ovvjament trabbejta u għexta u kważi għal ħajti kollha. In-nies tal-villaġġ kif jinteraġixxu ma' xulxin jien mort ngħid ħażebbuċ xi 8 snin ilu u hemmhekk qisni rajt perspettiva ġdida ħafna tas-soċjetà Maltija. U ovvjament din il-perspettiva nużaf fil-koreografija The Traitor u minnhom ħriġna 4 karattri kompletament differenti li tista' tgħid jirriflettu it-tip ta' nies kif nisperjenzhom jiena fil-villaġġ tiegħi. It-tieni koreografija li hija ta' Dorian ukoll naħseb hija pjuttost personali huwa kif u jinterpreta l-karattri tan-nies jew is-soċjetà kif bdiet issa tevolvi fil-ġurnata tal-lum. Naħseb nistgħu ngħidu li kulħadd għandu dak naqra egoiżmu ġo fih u I Am Alex propju hija kważi meħuda b'ispirazzjoni minn Everyone is a Karen. Aħna Dorian fil-verità mhux aħna sab personaġġ ġdid li huwa dan l-Alex. Dan l-Alex kif jaħsibha. Kulħadd huwa protagonist fl-istorja tiegħu jew le. U Dorian jiżvolġi minn hemm storja pjuttost astratta ta' dal-personaġġ Alex. Ħajkollna wkoll Junior Company ta' Moveo fejn ħajamlu curtain raiser, ġifieri l-ispettaklu ħajibda bil-Junior Dance Company jagħmlu performance żgħira qabel id-Double Bill. Din is-sena għandna mistiedna speċjali minn ġewwa Franza, il-kumpanija Art Mov fejn ħajkunu qegħdin jagħmlu spettaklu fit-2 ta' April, jiġifieri jiġi l-Ħadd, fejn ħajkunu qegħdin jagħmlu żifna jisimha Waiting for James B. Dan l-ispettaklu ħajkunu grupp ta' 9 artisti fejn ħanaraw il-kultura tagħhom kif żviluppat fi żminijiet u f'dan l-ispettaklu ħankunu qegħdin nieħdu gost bi sfin differenti kontemporanju minn barra minn Malta. Nispera li l-udjenza jiġu magħna t-teatru fil-31 ta' Marzu l-Valletta Campus Theatre, kif ukoll l-ispettaklu ta' Art Mov li huma l-kumpanija li qed nistiednu minn Korsika fit-2 ta' April ukoll fil-Valletta Campus Theatre.